xemxiet il-ġmiel ta' wiċċek, inti s-sebbaħ il-ħolqien, jisalmulek l-art u s-sema, kull fil-oru l-oħla l-sin. Ja mulejja nisikaj, għalix int tal-ħajja s-sin, fik is-seta, fik il-ħmira, int fawwara ta' kull ġid. Fl-isem tal-Missier u tal-Iban u tal-Ispiritu Santu, ammen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, nimħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Eżis ħut nixtieqilkom l-ewwel nett l-għodwa tajba, kemm hu sabiħ dan l-innu għadna kemm kantajna lill-Alla tagħna dnieli u int fawwara ta' kull ġejt ifur minnek. Alla tagħna li mhux biss huwa tajjeb, huwa t-tjubija innifisha u kull ħaġa tajba toħroġ minnu. U għalhekk min għandu nistennew dak kollu li tabilħaq neħtieġu aħna, mhux hekk. It-tajjeb kollu li nixtiequ aħna jinsab f'Alla u jagħtihunna Alla. Ejjew għalhekk eżis ħut nitħejjew għal din l-Ewkaristija billi b'umiltà fi skitta qalbna nitolbu maħfra lil Mulej għal ħtijietna. Int ħanin bil-bosta ma' kull min isejjaħlek Mulej ħniena. Int kollok tiba mal-midin bejn, Kristu ħniena. Int avukat tagħna quddiem il-Missier, Mulej ħniena. Iħenna għalina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Sejrin noffru dan is-sagrifiċċju tal-quddiesa għal ruħħuna Leli Grima. Nitolbu. U Alla ta' seta bla tarf li taħkem fuq kollox fis-sema u fl-art. Isma' bit-tieba t-talb tal-poplu tiegħek watina l-paċi fi żmienna bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jsaltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ewwel ktieb ta' Samwel. F'dak iż-żmien meta David raġa' lura wara li kien qatel lill-Filisti, ħarġu n-nisa mill-bliet kollha ta' Iżrael bit-tnabar u bl-arpi, jgħidu bil-ferħ, jannu u jisfnu madwar is-Sultan Sawl, jaqbżu u jwieġbu l-xulxin. L-eluf tiegħu qatel Sawl u David l-għaxriet tal-eluf tiegħu. Dan der ikraħ f'għajnejn Sawl u saħan bisħieħ u qal: lil David taw għaxriet l-eluf u li tawni l-eluf. Ma jonqoshomx jagħtuh ħlief is-saltna u minn dakinhar il-quddiem beda jarah ikraħ lil David. U Sawl qal lil Jonatan ibnu u lil qaddejja tiegħu biex joqtlu lil David. Imma Jonatan bin Sawl kellu qalbu marbuta ma' David. Jonatan għarraf lil David u qallu: Sawl missieri qiegħed ifittex li joqtlok. Issa mela qis li tasses minn għada filgħodu u sib xi moħba u żomm ruħek moħbi. Jien imbagħad noħroġ u noqgħod ħdejn missieri fir-raba fejn tkun int. Jien inkellem lill-missieri fuqek u jekk nara xi ħaġa narfek. U Jonatan tkellem tajjeb ma' Sawl missieru fuq David. M'għandux għalfejn is-sultan jagħmel dan lil qaddej tiegħu David, għax ma għamillek ebda tort, anzi għamillek ħafna ġid. U lab ħajtu fideh u qatel lill-Filisti u l-mulej ta' rebħa kbira lill-Iżrael kollu. Intrajt dan kollu u fraħt. Għaliex trid tkun ħati ta' demm innoċenti u toqtol lil David għal xejn b'xejn?
Sawl sama minn kliem Jonathan u ħalef u qal daqs kemm ħaj il-mulej ma jmutx żgur. Jonathan sejjaħ lil David u għarfu dan kollu, imbagħad resqu quddiem Sawl u baqa' miegħu bħal qabel. Il-kelma tal-mulej. Falla nafda m'għandix għax nibża. Falla nafda m'għandix għax nibża. Ħenna lija u Alla għax qegħdin ikasbruni, il-jum kollu jagħmlu għalija u jafsu fuqi, il-jum kollu jkasbruni l-edewwa tiegħi għax ħafna huma dawk li joħduha miegħi. Falla nafda m'għandix għax nibża. Int għaddejt kull ċaqliqa tiegħi, iġma fi fl-ixkun id-dmuħ tiegħi. Mhuwiex dan fil-ktib tiegħek, imbagħad jerġgħu lura l-edewwa tiegħi meta jiena insejjaħlek. Falla nafda m'għandix għax nibża. Dan jien naf li Alla hu miegħi bil-għajnuna tal-Alla nfaħħar kelmtu, bil-għajnuna tal-mulej nfaħħar kelmtu. Falla nafda m'għandix għax nibża. Falla nitma m'għandix għax nibża. X'jista' jagħmilli l-bniedem u Alla jien marbut bil-wegħdiet tiegħek għalhekk inrodlok sakrifiċċji ta' tifħir. Falla nafda m'għandix għax nibża. Alleluja, alleluja, alleluja. Is-Salvatur tagħna Kristu Ġesu eret il-mewt u dawwa lil-ħajja bla tmiem permezz tal-Evanġelju. Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju Mqaddes skont San Mark. F'dak iż-żmien Ġesu telaq flimkien mad-dixxipli tiegħu għan-naħa tal-baħar u kotra kbira mill-Galilija marret warajh u mill-Ludija, minn Ġerusalemm, mill-Idumija, min-naħa l-oħra tal-Ġordan u mill-inħawi ta' Tir u Sidon. Kotra kbira ta' nies li semgħu b'kull ma kien għamel marru ħdeħ u qal lid-dixxipli tiegħu biex iżommulu dgħajsa mħejjija fil-qrib minħabba l-kutra biex ma jafsux fuqu għax billi kien fejjaq ħafna nies dawk kollha li kellhom xi mart kienu jrossu fuqu biex imissuh. U l-ispiriti ħżiena kull darba li kienu jilmħuh kienu jinxteħtu fl-art quddiemu u jaqbdu jgħidu int liben ta' Alla. Iżdu kien jordnalhom bisħieħ biex ma jurux min kien. Il-kelma tal-mulej. Bit-tagħlim tal-Evanġelju li tnatfu minnu bietna. Waħda mill-iktar diffikultajiet komuni li nħabtu wiċċna magħhom aħna li nemnu u li nipprattikaw il-fidi tagħna hija bla dubju l-emozzjonijiet tagħna. Forsi anke fil-qrar tagħna x'hekk sekwejt inħossuna ħatja ta' dak li nħossu, tar-rabja, tal-ħsibijiet ħżiena li jiġuna, tal-emozzjonijiet bħal ejra smajna Sawl li jgħid għal David fl-ewwel qari tal-lum. Inħoss il-bżonn li naqsam ħsieb magħkom fuq dan illum eżis ħutita għaliex hija xi ħaġa importanti ħafna. Mela l-ewwel ħaġa li rrid ngħid huma li l-emozzjonijiet dak li nħossu ġo fina dak l-ewwa tajjeb waqqas ħażin li nħossuh u x'hekk l-emozzjonijiet ħalaqhom Alla għandhom skop tajjeb fina bħala bnedmejn, pereżempju r-rabja fija nnifisija imbuttatura li nħossu minn ġewwa biex nirreaġixxu quddiem sitwazzjoni ta' periklu jew ta' theddida u x'hekk. Però mbagħad kif inġibu ruħna x'nagħmlu bih dak li nħossu ġo fina, dak iva hemmhekk tidħol il-libertà tagħna. U allura huwa tajjeb jew ħażin. Mela l-emozzjoni fija nnifisha la hi tajba qas ħażina, x'nagħmlu bija mbagħad
li jsir tajjeb jew ħażin. Għaliex qed ngħid hekk? Jekk innotajtu tajjeb fl-ewwel qari tal-lum smajna kif wara li David qatel lil Gulija u xek. U ovvjament il-Filistej ħarbu, il-poplu Alla għamel festa u xek, għamel ċelebrazzjoni pubblika biex ngħidu hekk. U beda jgħid dik l-espressjoni xejn għaqlija. L-eluf tiegħu qatel Sawlu David l-10 tal-eluf tiegħu. Tajjeb li ngħidu lil paraguni odjusi Jeżus ħuti qatt m'għandna fil-ħajja nagħmlu paraguni. Ara dak hekk imma dak aħjar minn hekk. Mo speċjali dan l-appell nagħmlu ġenituri jew teachers jagħmlu paraguni bejn it-tfal. Kemm tagħmel ħsara. Alla ma ħalaqna fotokopi ta' ħadd. Kull persuna għandha kwalitajiet tajbejn u għandha d-difetti tagħha u kull persuna hija differenti. Allura meta tagħmel il-paragun tkun tagħmel inġustizzja kbira u ħsara kbira. Mela l-ewwel żball għamluh. Dawn in-nies għamlu l-paragun bejn Sawl u David. It-tieni, David ħass lejra. L-ewwel reazzjoni ta' ejra bħal medna kienet naturali. Jekk xi ħadd jgħid hekk normali li tħoss lejra. U dak li tħoss kif għedna l-ewwel lew tajjeb waqqas ħażin x'tagħmel bih. L-isbal kbej u d-dnub ta' Sawl issa kien li għal David dak li ħass rid wettqu f'azzjoni billi joqtol lil David. Hemmhekk iva Sawl għamel dnub u x'hekk għamel il-ħażin. Mela tagħlima kbira għalina Jeżus ħuti meta jiġina xi ħsieb li jidrilna li mhuwiex tajjeb, inħossu xi ħaġa, nħossu lejra. L-ewwel nett jiena ma nħossnix guilty ħati ta' dak li nħoss. Imma ndur lejna ngħidlu mulej inti taf li dal-ħsieb din l-emozzjoni ma rridiex jiena ma nixtieqiex u l-mulej ikun jaf. Noqogħdu attenti għax l-ispiritu ħażejn ix-xitan fejn ħafna u għandu nasess biex jagħmlilna ħsara delikati ħafna ta' ma noqogħdux attenti. Pereżempju li ġanna niffissaw li l-ħsibijiet ħżin huma dnub. Iktar ma tiffiss iktar jiġuk. Immaġina, il-ħsieb tagħna jkun bħal għandek tifel jew tifla u għandek kamra magħluqa żomm l-imbarazz fija u taqlaqa tajjeb tgħidu tidħol x'hemm ta'. Hemmhekk ma tistax tidħol. Dak it-tifel ħad toħloq iktar il-kurżità u iktar jipprova jidħol l-istess il-moħħ tagħna. Allura meta jiġuna ħsibijiet jew xewqat li jidrulna qed jimbuttawna lejn direzzjoni li mhijiex tajba, mhux ħżiena fihom fishom qed ngħid, ma jimbuttawna lejn direzzjoni li mhijiex tajba għandna indur lejn Alla u bl-umiltà ngħidulu mulej inti taf li dan ma rridux, dil-ħsieb ma rridux, din l-emozzjoni ma rridix u daqshekk. Toqgħodx ma noqgħodux niffissaw fuqha, laqqas inqerruha ħaġa bħal dik ħsieb li ġiek. U inti mal-ewwel dort lejn Alla tlu mulej dan ma rridux dak ħsieb jiena ta'. Dak m'għamilt l-ebda dnub hemmhekk Jeżus ħuti ta' l-ebda dnub. Allura din hija tagħlima importanti ħafna li tagħtina l-ewwel qari tal-lum hekk jolqotna ħafna l-irġulija ta' Jonathan. Dik irġulija Jeżus ħuti li minkejja li kien missieru li rid joqtol lil ħabibu David huwa mar qallu bil-kelma tajba l-ewwel lil wieħed u mbagħad fetaħ għajnejn l-ieħor kemm għandna bżonn irġulija bħal dejn fi żminijiet tal-lum Jeżus ħuti. U l-Vanġelu sabiħ tal-lum mhux hekk il-poplu Alla li issa għandu lil Ġesu. Fl-aħħar sab dak ir-raj li kien ilu tant u tant jixtieq. Dak ir-raj li jalmu, dak ir-raj li jfejqu u xekk. Dan huwa Ġesu ir-raj tagħna. Meta ma nibqgħux hekk infittxuh kif kien ifittxu dan il-poplu gwaj kbir għalina Jeżus ħuti. Hekk tweġġani ħafna il-fatt li ħafna minn ħutna Maltin waw ċejn m'għadhomx iħossu bżonnu dan ir-raj. Għax meta ma tibqax tħoss il-bżonn li tiġi l-Knisja, ifisser li m'għadekx tħoss il-bżonn Alla tajja nkunu onesti Jeżus ħuti. Lil dawk in-nies li jgħidu mela hemm bżonn tmur il-Knisja biex titlob ngħidulhom ieqaf tgħid u staqsi lilek innifsek kemm ilek ma tmurx Knisja. Bdejt titlob iżjed. Irsaqt iżjed lejn Alla jew le, ejja nkunu onesti ma jistax ikun Jeżus ħuti. Din hija d-dar ta' Alla. U hawnhekk li moħħna u qalbna jiffukaw fuq Alla. U allura li aħna jkollna hekk ta' sekwejt biex ma ngħidx ta' kuljum ħin biex niġu niltaqgħu miegħu. Hija bħal dal-poplu ifittex li jersaq leħ biex imissu għax minnu kienet toħroġ qawwa li tfejjaq lil kulħadd.
aħna ma niġux biex immissulu t-tarf tal-mantar il-Ġesu. Aħna niġu biex nisimgħu kelmtu biex nirċevuh ġovina. Xi grazzja kbira eżisħuti. Forsi ma nfuqx fiżikament bħal da sinjal, dak iż-żmien da sinjal tal-fejqan fiżiku kien importanti għax il-profeti jekk kienu ħabbru li żmien il-Messija jkun immarkat bil-fejqan, l-omja jaraw it-sopob ifiqu eċċetera. Isiru fejqan imma eċċezzjoni, u xe? Imma l-fejqan isir fil-qalb. Isir fil-qalb tagħna eżisut il-fejqan ta'. U mbagħad hekk fl-aħħar l-ispirtu ħżiena li għad li hu spirtu ħażejn u missier il-gidba quddiem Ġesu ma jikdebx, ma jistax jikdeb, ma jistax iqarraq Ġesu. Jinxteħed fl-art quddiem jgħidlu inti li bent Alla. U Ġesu jsiktu, mhux għax ma kienx li bent Alla ta'. Imma Ġesu ma kellu l-ebda interess li ikun popolari, anzi l-popolarità dejjem beża minna għax kien jaf li rrida tal-missier kienet li hu jibati u jimut biex jifdel id-dinja. U kull ħaġa li tbedu minn dak kisir popolari u jieħduh jagħmluh sultan, ma kienx dak li skopu rida tal-Alla għalih. Ġesu fittex dejjem li jwettaq rida tal-Alla u mhux il-popolarità. Ejja għalik eżisħut illum il-mulejta nitolbuh. L-ewwel nett li ma niġġieldux mal-emozzjonijiet tagħna għax noħolqu ħafna dwejja u tbatija għal xejn. Nagħmlu distinzjoni bejn dak li nħossu li jiġi waħdu, m'għandniex xi switch aħna nixgħaluh u nitfuh fuq l-emozzjonijiet jew l-ħsibijiet li jiġuna. Mena l-emozzjoni u l-ħsibijiet li jiġu waħedhom jekk qed jindirizzawk fit-triq it-tajba well and good, jekk qed jindirizzawk fit-triq il-ħażina. Dur lejn il-mulej b'sinċerità u b'umiltà u b'kalma ejdu mulej inti taf li dal-ħsieb din l-emozzjoni jien ma rridix. U bqa' għaddej mingħajr ma tħoss sense of guilt, mingħajr għax inkella nagħmlu ħafna iktar ħsara lilna nfusna u lil ħadd ieħor milli ġejt. Hekk l-ewwel qari dak imbagħad il-Vanġelu kemm inħoss il-bżonn ta' Alla ta' Ġesu f'ħajti. Kemm inħoss il-bżonn li nersaq leħ. Jekk m'għadniex inħossu dan il-bżonn mhux sinjal sabiħ. Jintbiet mill-imħabba, mill-grazzja, mill-fejqan, minn dak kullu li ta' bilħaq neħtieġ. U allura jeħtieġ mill-iktar fejs nerġa' nersaq leħ. Nerġa' niftaħ qalbi għall-grazzja tiegħu. Nerġa' ta' bilħaq lil dan Ġesu li ġie fostna u qiegħed magħna inħallih imisli qalbi, jibdilni, jagħmilni dejjem aktar nixbaħ lilu. Amen. Mu bil-wieqfak jogħġobkom? Kristu is-saċerdot waħdini u ta' dejjem huwa dak li Alla bagħat biex ifejjaq l-umanità marida u jaħlisha mix-xitan. Nitolbu biex fina wkoll tiddi r-rebħa tal-mulej Ġesu. Aħna ngħidu fġieħ ir-rebħa ta' ibnek mulej ismana. Nitolbu fġieħ ir-rebħa ta' ibnek għall-Knisja sabiex il-mulej jkompli jfejjaq u jeħles il-bnedmejn li qed ibatu permezz tal-opri tajba tal-insara. Nitolbu fġieħ ir-rebħa ta' ibnek mulej ismana għall-awtoritajiet ċivili sabiex ifittxu mhux il-poter li jassar imma s-servizz li jwieġeb għal bżonnijiet tal-fqar u l-batuti. Nitolbu fġieħ ir-rebħa ta' ibnek għall-murda sabiex it-tbatija tagħhom maquda mat-tbatija ta' Kristu tiswa s-salvazzjoni tad-dinja. Nitolbu fġieħ ir-rebħa ta' ibnek mulej ismana għal din il-komunità sabiex tfittex dejjem il-preżenza ta' Kristu fit-talb u ċ-ċelebrazzjoni tas-sagramenti. Nitolbu fġieħ ir-rebħa ta' ibnek mulej ismana. Ħankomplu nitolbu għax-xita, hekk li artna tant teħtieġ, nitolbu għal paċi fid-dinja, tislima speċjali llum lill-morda, lill-anzjani, lil persuni bi bżonnijiet speċjali u lil dawk li jieħdu ħsiebhom fil-missjoni sabiħa tagħhom hekk. Indawli minn dan il-qari ngħidu li Ġesu ġie biex ifejjaq l-ewwel nett il-qalb. Il-mart u d-tbatija jibsejn, però meta fil-mart u fit-tbatija jkollna min iħobbna, il-pejs jittaffa ħafna u dak li għandna nfittxu li nagħmlu aħna l-insara. Nuru mħabba lil kulħadd ma mod speċjali minnu marejt jew minnu batut b'xi mod jew ieħor dak nuruh iktar imħabba, eżisħut ikun imħobba, ikun bżonna. Barra minn hekk eżisħut il-marda li nitolbu l-Ġesu jfejjaq lid-dinja minnha llum hija l-ġried u l-inkwiet u ħafna affarijiet oħra bħal dawn li sfortunatament fid-dinja tal-lum saru l-ħobża ta' kuljum għal ħafna. Din hija l-marda li lilna teqridna minn ġewwa.
u għalhekk nitolbuk mulej fejjaqna mill-ġlied, mill-lejra, mill-azzjonijiet ħżiena, ma nafx, minn dan l-affarijiet negattivi mudlama tad-dinja tal-lewm li min jitbiet minn Alla u mid-dar tiegħu dlami sejb. Inkomplu nitolbu wkoll għal dawk li jitolbuna nitolbu għalihom u għal dawk li jeħtieġu t-talb tagħna, dawk kollha li forsi bħalissa għaddejjin minn xi mument mudlam tal-ħajja. Fiskiet noffru lil mulej it-talba tagħna. O Alla, nitolbuk tfejjaq il-qalbna u l-ġisimna bil-qawwa ta' ibnek Ġesu li dejjem ħaj jidħol għalina quddiemek lilu ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-tjubitek tajtna l-ħobs li qegħdin nofrulek frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina il-ħobs tal-ħajja. Bil-misteru dan l-ilma u l-bit ikollna sem fin-natura divina ta' Kristu kif hu jissieħeb magħna fin-natura tagħna l-nedmin. Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-tjubitek tajtna l-imbejt li qegħdin nofrulek frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Il-qana mulej Alla tagħna qum li nħiedmu quddiemek u għamel li jkun jogħġbok dan is-sagrifiċċju li sejrin nofrulek. Naddafni mulej minn żuniti u d-dnub tiegħi neħħili. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Għatina mulej li niċċelebraw dawn il-misteri kif jixraq għax kull darba li nġeddu t-tifkira ta' dan is-sagrifiċċju iseħħ l-emil tal-fidwa tagħna bi Kristu Siedna. Il-mulej magħkom, nerfew qlubna l-fuq, niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier għaddejs Alla ta' dejjem li tista' kollox tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr bi Kristu Sidna. Faqda ta' mħabba niftakru fil-mewt tiegħu, fidi ħajja nistqarru l-qawmien tiegħu u b'tama sħiħa nistennewh jiġi fil-glorja. Għalhekk mal-qaddisin u l-anġli kollha infaħruk u intennulek bla għeda. Għaddejs, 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 mulej Alla tal-eżerċti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smawiet, imbierek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-għoli tas-smawiet. Għaddejs tas-sewint mulej, inti l-għajn ta' kull qdusija, għaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien issejjinata biex minn raj ħibati ħajl ħobs radd il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara l-ikla ħal-kalċi reġa' radd il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqa' l-dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmejn kollha għal maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi.
Danu l-misteru tal-fidi, inħabbru l-mewt tiegħek mulej, nxandru bil-ferħ il-qawmien tiegħek, nistennew sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek missier il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U mit-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, mal-isqfijiet u l-ministri kollha tiegħek u mal-poplu kollu li inti ksibt għalik. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, mod speċjali llum qegħdin nitolbu ruħuna Leli Grima. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza, Alla u tagħna Marija, mar-raġel ġust tagħha San Ġusepp, mal-Apostli San Ġorġ Preka u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu, ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew issa nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu Ġesu li ben Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritint kif fis-sema u hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tieba u l-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-Apostli tiegħek, inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħarisx lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-slim u l-għaqda li inti trid fija, inti li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxejn. Ġisem flimkien mad-demm ta' Sidna Ġesu Kristu jkun jiswew lilna li ser nitqarbu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħajja bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispiritu Santu inti tajt il-ħajja lid-dinja b'dan il-ġisem u d-demm qaddis tiegħek. Eħlisni minn ħtijieti kollha u minn kull ħażen, żommni dejjem fidej lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninferet minnek. Danu l-ħaruf talla, danu Ġesu li jneħħi d-nubiet tagħna u tad-dinja kollha. Ħenjejn dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf mulej ma jistħoqlejx tidħol taħt is-saqaf tiegħi iżdejt kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Il-ġisem ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem. Amen. Id-demm ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem. Amen. If tu welcome, bear
Eżis ħut illum tibda l-ġimgħa ta' talba l-għaqda fost l-insara. Hija sfortuna kbira li dawk kollha li jemmnu li Ġesu li ben Alla mhumiex familja waħda, mhumiex knisja waħda, imma nfirdu bejniethom u għalhekk nitolbu matul din il-ġimgħa għall-għaqda fost l-insara. Ħanqmu bil-wieqfa u ngħidulu bil-qalb lil Mulej, grazzi Sinjur Alla, waħfir li Sinjur Alla. Grazzi Sinjur Alla, waħfir li Sinjur Alla. Grazzi Sinjur Alla, waħfir li Sinjur Alla. Nitolbu. Atina Mulej l-ispiritu tal-imħabba tiegħek biex kif tmajtna l-koll minn ħobża waħda tas-sema, hekk ukoll fit-tieba tiegħek tagħmilna qalb waħda bejnietna fi Kristu Siedna. Ħanejdu 3 Ave Marijiet fġieħ 3 ijiem lill-ġisem Tomna Marija dan fil-qabar kif talbit Nomna Marija stess minn dan il-post qaddejs. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-Mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-Mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-Mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. O Marija li tħallit id-dinja mingħajr teba, il-Mulej magħkom, ibarikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iban u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu u l-jum it-tajjeb lilkom ilkoll.